Tlet uffiċjali tal-pulizija legatament ġew attakkati minn mara mill-Gambja waqt spezzjoni tal-immigranti it-tlieta filgħodu. F'messaġġ fuq il-medja soċjali l-Ispettur Sandro Camilleri ddikjara li wieħed mill-uffiċjali kellu jittieħed lejn l-isptar Mater Dei biex jiġi ttestjat għal mart bħal HIV. Il-Pulizija konfermat li fit-9:15 filgħodu waqt il-kontroll tal-immigranti tliet pulizija ġew attakkati. Dan l-inċident seħħ fit-triq il-Fitorja f'ħal Ormi fejn intqal li waqt l-ispezzjoni il-mara saret aggressiva b'uffiċjal tal-pulizija jiġi midrub b'mod ħafif. Il-kontrolli li kienu qegħdin isiru mill-pulizija huma parti minn sensiela li qegħdin isiru fl-aħħar ġimgħat intisi b'mod speċjali biex ikun iċċekkjat jekk il-barranin f'pajjiżna u mhix hawn b'mod regolari jew le. Intant fl-istess post fuq Facebook Camilleri kompla billi qal li hemm bżonn ta' aktar ħarsien lill-pulizija u kif ukoll esprima s-solidarjetà tiegħu mal-vittmi ta' dan l-inċident.